L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolb. U Alla qawwa ta' min jittama fik jaqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Aħna għarrafnilkom ħuti il-grazzja t'Alla li ngħatat lill-Knejjes tal-Maċedonja. Għaliex fil-prova l-kbira tas-sofferenza il-ferħ tagħhom kien kbir u l-faqar bla tarf tagħhom safa tagħna kbir biex taw minn qalbhom. Għaliex taw minn rajhom kemm setgħu u nixhidulkom jien aktar milli setgħu. Talbuna bħeġġa kbira din il-grazzja, jiġifieri li jissieħbu f'dan il-Ministeru ta' għajnuna lill-qaddisin u aktar milli ttamajna aħna u ma taw ruhom l-ewwel lil-Mulej imbagħad lilna bir-rieda t'Alla. U hekk tlabna lil Titu li beda dan ix-xogħol biex itemm din il-ħidma ta' ħniena fostkom. Iżda bħalma intom onja f'kollox, fil-fidi u fil-kelma, fl-erf u fiż-żelu kollu, fl-imħabba li aħna rrawimna f'qalbkom, hekk għandkom tistanu f'din il-ħidma ta' ħniena. Minix nordnalkom, iżda permezz tal-ħerqa li wera ħadd ieħor, irrid nipprova kemm hi sinċira l-imħabba tagħkom. Intom tafu l-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għad li kienani ftaqqar minħabba fikom, sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħar lill-Alla. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-Mulej, infaħħar il-Mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj, flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Jieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, minn għandu t-tama fil-Mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom u li jżomm kelmtu għal dejjem flimkien faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Il-Mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-Mulej li jeħles lill-imjassrin flimkien faħħar ruħ tiegħi il-Mulej. Il-Mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-Mulej li jerfa' lill-milwijin,
il-mulej li jħobb lil ġusti, il-mulej li jħares lil barranin, flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobod lil għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom, ħobbu lill-idewwa tagħkom u tolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom. Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan. U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan. Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Bil-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Min jaf kemm il-darba għedna lil xulxin u smajnija isma' ħatmu perfett, ħatmu perfett. U Ġesu jgħidilna kunu perfetti. Issa il-perfezzjoni veru qiegħda fis-sema biss. Jgħidu li l-Orjentali meta jagħmlu tapit sabiħ iħallu difett. Għax jgħidu l-perfezzjoni fis-sema biss qiegħda. Fl-art, anke f'tapit sabiħ, irid ikun hemm xi difett. U nistgħu ngħidu li din tot għal kull wieħed u waħda minna. Min jaħseb li hu perfett, joqgħod naqra attent. Aħna inwarbulu ħajgħaddi jew ħatgħaddi, imma noqogħdu naqra attenti. San Pawl għandu espressjoni sabiħa min jaħseb li hu bil-wifqa joqgħod attent li ma jaqax. Imma allura x'jrid jgħid Ġesu meta jgħidilna kunu mela perfetti. Qed jitkellem dwar il-milja tal-imħabba, l-kelma perfett hija wkoll tissieħeb fil-lingwa oriġinali li bih inkiteb il-Vanġelu mal-fatt li inti tilħaq is-sħuħija tal-imħabba, l-imħabba tiegħek tgħixha b'mod sħiħ, mod perfett. U l-kejl li tagħna huwa l-imħabba tal-idewwa. Mhix kelma faċli din, anzi hija xi ħaġa jibsa. Inti tħobb lil min jagħmellek ħsara, min jagħmellek ħajtek infern biex nużaw espressjoni li kultant nisimgħu għamilli ħajt infern. U nħobbu. L-aħwa din forsi hija l-iżjed kelma diffiċli tal-Vanġelu. Għax tolqot ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, tolqot ukoll il-weġat li nħossu meta nkunu vittmi ta' inġustizzja, vittmi ta' dispett, ta' tgħajjir, ta' kalunji, ta' malafama. Hawn min jitlu fil-ġob minħabba kelma jibsa li wieħed jgħid fuq inġustament. Mbagħad aħna b'ċerta falċilità imma nitkellmu tant goff, b'mod tant goff u tant qiebes fuq xulxin. Ħadd iġġieled tal-ġustizzja, ħadd itħaba tal-ġustizzja, imma qatt m'għandek tinżel daqshekk baxx li tajjar, tmaqdar u tkun dispreċjattiv fi kliebek. Dak mhux l-ispirtu ta' Ġesu. Dak mhux l-ispirtu ta' Ġesu. U min jagħmel hekk ikun qed ifarrak l-ideal sabiħ li għalih isejjaħ lilu nnifsu forsi attivista, jew inkella paladin, jew inkella difensur.
inti tista' tiġilet tal-ġustizzja u tajjar lill-avversarju tiegħek. U Ġesu kif għexa din il-kelma? Ħafna drabi aħna ngħidu di kelma jibsa, ma ejjew naraw ftit Ġesu għexa din il-kelma. Meta ppersegwitah inieħ il-Ġesu? Diversi drabi. Imma li żied waħda kbira li għamilnielu meta sallabnieh aħna l-bnedmin. U fuq is-salib x'qal? Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Aħfrilhom. U lill-edewwa tiegħu isir l-avukat tagħhom. Mhux tal-li ma jobodhomx, jagħti ħajtu għalina li konna aħna l-edewwa tiegħu bħalma jgħid San Pawl. Li wieħed imut għal sħabu jew għal min iħobbu tifhimha, imma li wieħed imut għal min iridlu d-deni jew inkella jrid joqtlu dinha ma nifhimix. Jgħid San Pawl diffiċli tifhimha u inti tħares lejn Ġesu msallab u tifhem għaliex għalinna meta nintrefa tħarsu lejja u kulħadd u niġbed il-ġnus lejja. U aħna ninġibdu leh milux għamilna il-festa sabiħa tal-qalb ta' Ġesu. Għaliex ninġibdu lej Ġesu? Għax hu jallimna l-perfezzjoni fl-imħabba. Imma b'mod konkret. Ġesu meta kellu bżonn jgħidilna kliem ta' verità għalhom. Imma l-kelma ta' Ġesu anke meta hija kelma ta' ċanfira u kelma jibsa, tibqa' dejjem kelma ta' mħabba. Jalla aħna nħarsu leh u nitalmu minnu. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-lew nitolbu illum il-grazzja kbira ninaħfru lill-edewwa tagħna u l-min jagħmilna ħsara u naħfru tas-sew u mill-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kultant tisma' min jgħidlek, Fader ma nistax ninsa ma nasibx li nistgħu ninsew. Kull darba li niftakru ejjew inġeddu din ir-rieda li naħfru. Għax dak ikun mument ta' grazzja, mela meta tiftakar, aħfer. Il-mulej jkun qed jistiednek kull meta tiftakar biex tagħmel bħalu. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin fl-isptarijiet, fir-residenzi, fid-djar u li huma bil-mart, għal dawk li l-mulej qiegħed isejjaħ lejh u li huma fit-tmiem tal-ħajja tagħhom biex il-mulej ħares lejn kull wieħed waħda minna bil-ħarsa ta' ħniena li tant jaf jagħmel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, b'mod speċjali l-qraba tagħna mejtin, daw kollha li għandhom bżonn il-ħniena ta' Alla. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nilqa' l-mulej minn idejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu.
U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li nbattunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mbielek minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. U li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna flori tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tal-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebbkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġeħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fis-smielna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu.
għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Ġomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek mulej li biħaħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li uġġib ta' bil-ħaqq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-rużarju biex naqalgħu il-grazzja tal-maħfra tal-edewwa kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tal-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh.
Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li titint kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija
Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titin kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara tliet sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titin kif is-sema jgda fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Klopalina għaddisom malla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna li inti bis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu u s-sew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom ma mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistriħu jiddililhom. fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla, Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu għaddis Alla, Henna lina. Trinità għaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Ummalla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li zjed safja, Itlob għalina. li zjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. guarda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnaħ l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Henna lina. Dlopalina għaddisom malla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu ritħol għalina fit-taqbila, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Unti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mie Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.